Matthew Zara inqatel fuq kwistjoni ta' flus. Xhur wara illi Zara kien silef somma ta' flus lil Galja huwa kien talabhom lura b'ammonti sostanzjali ta' interessi. Jidher illi Zara kien sellef madwar 6,000 euro lil Galja u talbu lura is-somma ta' 500,000 euro. Kien hawnhekk illi Galja ammetta li ma setax ilaħħaq mal-pagamenti u kellu bosta problemi finanzjarji fejn saħansitra ma setax iħallas lill-impjegati tiegħu. Għalhekk Jason Galja fassal pjan sabiex joqtol lil Matthew Zara. Dawn id-dikjerazzjonijiet instemaw quddiem il-familja ta' Matthew Zara meta t-tnejn filgħodu quddiem il-Maġistrat Edwina Grima bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Jason Galja ta' 39 sena minn Birzebbuġa u Ronald Qari ta' 49 sena minn Raħa Ġdid akkużati bil-qtil ta' Matthew Zara ta' 28 sena. Zara kien qeb fil-15 ta' Awwissu tas-sena li għaddiet u l-fdalijiet ta' dak li huwa maħsub huwa tal-katavru tiegħu instabu fil-jiem illi għaddew falqa fil-Qajjenza. Fl-istess qalqa li instabu maqtulejn Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru u ibnu Mario Camilleri Jr. L-Ispettur Chris Pulicino spjega kif Jason Galja kien diġà ġie arrestat u investigat fil-konfront tal-qtil ta' Matthew Zara. Huwa qal li Galja ammetta li kien hu li qatel lil Zara u fil-qorti l-Ispettur Pulicino ippreżenta 3 DVDs tal-interrogazzjonijiet. Fl-istess waqt qal li Ronald Qari wkoll ammetta l-involviment tiegħu f'dan il-każ. L-Ispettur Pulicino spjega kif l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin fil-waqt illi stqar kif l-argument li nqala bejn il-vittma u Galja kien fuq flus illi Zara sellef lil Jason Galja. Il-każ ikompli f'Settembru illi ġej. Intant it-tlieta filgħodu mistennija terġa' ssir l-awtopsja fuq il-katavru ta' Mario Camilleri l-imnieħru wara li dan inqala mill-ġdid mill-qabar. Filwaqt li nhar l-erba' mistennija tibda l-kumpilazzjoni ta' Jason Galja u George Galja akkużati bil-qtil doppju tal-imnieħru u ta' ibnu.